Nilqakom lura fl-studio Life and Style. Ikomplu se nitkellmu issa dwar suġġett li interessa ħafna. Għaliex inna neklu, xrobna, kilna ħafna ħelu u naħseb li l-kaloriji jagħmlu tagħhom ukoll u l-kilos żdiedu ukoll. Allura fl-istudio miegħi nilqa' miegħi lil Matteus Grasson sellimlek kif inti. Tajjeb ħafna. All right. U thank you tal-istedina. Xejn bil-qalb kollha, però nimmaġina li ma tqedx ma nies li jgħidu lek kemm għandi bżonn naqra pariri minn għandek, kemm tellajt kilos. Allura sa se nagħmlu? Jannar magħrufu fil-fatt tal-mobile, jiġifieri dal-jumej jibda ifenven. Imma nagħmlu ħafna riżoluzzjonijiet din tkun waħda minnhom u forsi sal-weekend inkunu ġak sirniha. Għax aħna dejjem irridu dejjem irridu niklu, dejjem irridu naħsbu dejjem, però wieħed irid joqgħod naqra iktar attent ukoll. Ħaddew biċċa biċċara. Huwa tajjeb li jkollna dan l-entużjażmu, għax jekk ma jkunx hemm entużjażmu ma tagħmel xejn. Mela huwa żmien tajjeb fis-sena li tajt isma' issa ċans. Kapitlu ġdid, ħanibda nagħmel għażliet u mhux oħrajn. Irridu nitilqu però minn punt vera importanti, anka fil-ġimgħat li għaddew jiena u inti tkellimna marbek illi kollox jibda minn sempliċi ħsieb u li mbagħad inti tiltaqa' naqra miegħek innifsek għal minn ma rax il-programm ħanfakkarhom ftit illi jekk naqbdu biċċa karta. Naqsmuha fi klieta u niktbu fl-ewwel biċċa x'inhu jdejjaqna. Mela pereżempju għandi żaqqi kbira, il-ħwejjeġ mhux jiġuni, qed inħoss ħruq ta' stonku, niżżel kollox. Minix komda forsi mal-partner. Alright, niżżel kollox, għax dak għandi biss ħatara, mi affari ta' ħadd. Iktibhom. Fit-tieni parti ħanikteb imbagħad. Fejn nixtieq li nasal biż-żmien? Mhux għada jew pitada. Mela pereżempju jekk fl-ewwel kolonna ktibt lilhom qiegħda size 20, nixtieq li biż-żmien inkun size 10. Nixtieq li jkoll l-enerġija. Nixtieq li nkun komda u konfidenti mal-partner. Ikteb kollox fid-dettall. Fit-tielet kolonna mbagħad importanti u hawnhekk fejn ħatejna ħafna riżoluzzjoni. U għax se nagħmel? Biex minn fejn qiegħda, mela tal-ewwel kolonna, nibda nasal għal tat-tieni kolonna. Sewwa. Għax dan nistgħu nikdbu x'inhu jdejjaqna u x'irridu, però kif se naslu? U importanti li tikteb. U jien llum nixtieq nenfasizza l-aktar fuq dik il-famuża tielet kolonna. X'se nagħmel biex nagħmel biex imbagħad nasal sem? Żgur, pass. U f'Jannar il-parir tiegħi, mhux f'Jannar biss ta' kull meta jkun hemm xi holidays. U illi wara ngħidu issa ċans kapitlu ġdid. Illi l-ewwel qabel kollox nagħti titwila x'għandi id-dar. Ma nafx inti marbek imma ngħid għalija jien jekk nasal id-dar wara x-xogħol u l-ewwel ma jilqani jkun xi pannettone. Mhux hekk. It-tentazzjoni tkun. Infatti konna qegħdin nitkellmu qabel maħriġ noner li ktar ħaġa li veru li ttelfek hi meta tasal id-dar wara ġunata xogħol u ma tkunx ippreparata. Ma jkollok xejn illi huwa healthy illi mbagħad iddur għal dak l-affarijiet li ssib. Bħalissa żgur li kulħadd għandu xi panettone, xi biċċa Christmas cake. U hawnhekk fejn anke fejn jidħol il-moħħ marbek, nixtieq li anke kif nitkellmu jkun daqsxejn differenti fis-sens. Illi apart li ngħid li pereżempju dak il-panettone mhux healthy. Tieħ timbru ieħor biex iktar numbraħ psikoloġikament. U x'ngħidlu? Ngħidlu dak huwa l-pannettone li qed iħaxxinni. Hija l-pura verità. Għax jekk kienha ġast mhux ħelti, u huwa l-aħħar li mor test għaddem, iz-zokkor kien orrajt, il-kolesterol kien orrajt, mela saċ bihom ingħajru fejn ħanibqa', fejn kont ħanibqa'. Imma r-realtà hija li dak il-pannettone anke jekk fit-testijiet għaddem mhux jidher, gidma wara l-oħra. Ekku. Fiż-żaqħa jidher. Fil-ħibs ħajder. Issa ħana jdokku fidni, forsi minn qed jarana, forsi dak li kun jelek u iva, dala ġeb kollu billi żid 2-3, forsi 4 kilos, qed dala ġeb kollu li nisimgħu dejjem kulħadd isir titkellem fuq il-kelma dita, però issa skont kif qed tolqot lilek, jekk kienha lili, mhux qed taffettwani, mela okej. Però kienha qed taffettwani psikoloġikament li m'inhiex qed inħossni tajba, mela allura hemm irid nasal li rid naħdem fuqha, mhux veru. U ħażid biċċa miegħek. Jekk inti normal weight, tajjeb, jiġifieri saħħtek b'dak li qed tagħmel jidher lill-peace mhux ħajkkundizzjona problemi mediċi u inti all right li tellajt kilo jew tnej, happy int, happy kulħadd. Li jinkutani jkun dak il-persuna li forsi anke qed jismagħna u jarana marbek, illi huwa overweight, illi forsi huwa obese, illi jgħid oh ejwa jiena kuntent kif jien ħej. Li l-inkwieta għalih u għaliha, mhux għalih għax hu kuntent. Għalta madwaru, flima sens. Illi jekk jiena missier ta' żewġ titfal u jiena overweight jew obese jew inkam kategoriji oħra obese tu, jiena qed nipperikola mhux lili, għax jiena forsi barra minn fuq qed jiena taktal qalbu nħallid id-dinja qas inkun nafx ġara. Ma dawk it-tfal, dik il-partner li ħallejt warajja, x'se jsir minnhom? Huwa fair illi jiena għal kuntent it-sa tiegħi. Tajjeb,
bqajt għaddej bċertu ritmu illi għamek sara li ħaddieħor. Aħna allura dejjem irridu ngħidu li inti tħossok tajba u importanti. Però minnaħa l-oħra inti titkun konxju li l-ħxuna żejda iġġib magħha ħafna problemi oħra, ġifieri hemmhekk irridu naslu. Nitkellmu ħafna u tgħidulna ħafna l-ismek kiltu ħafna issa mhux biss tittoqgħod attenta x'tiekol, imma tittamel eżerċizzju wkoll. Issa għandek ħafna nies li jgħidulek ismajna. Eżerċizzju ma nagħmilx, dik il-mixja forsi naqqasta u nibdew inġibu ħafna skużi jiena waħda minnhom. Allura jekk jiena mhux se nagħmel eżerċizzju, mhux se nonqos, mhux se rnexxieli nasal. Għandi aħbar tajba Marbek fis-sens illi tengod m'hemmx bżonn illi inti għal mod tal-kelma torqod minn sigħat, taħdem 8 sigħat u tagħmel exercise 8 sigħat. Anke l-World Health Organization tgħidlek għandek bżonn madwar sija u nofs fil-ġimgħa. Okej. Issa, jekk dik inkisruha. Per eżempju, 3 nofsijat fil-ġimgħa. Eżatt. Possibbli minn 48 nofsijat kuljum. Ma sibx waħda? Eżatt. Da għatendu kuljum. Veru. Aħseb wara sempliċiment 3 darbit fil-ġimgħa. Fil-ġimgħa. Ma nistgħux nikrejaw. Issa, jekk għal dak li jkun mhux importanti, ħajsib skuża. Jekk importanti, ħajsib raġuni. Ħarġgħu mura l-ewwel kolonna għat-tieni kolonna. Hemmhekk għandu jkun hemm biżejjed raġunijiet. Biex jiena żgur minn tal-inqas insib nofsijaj tliet darbit fil-ġimgħa, allura ħan niżlu oħra fit-tielet kolonna, għax illum mat-tielet kolonna ħan nafsu l-aktar. Insib nofsija, exercise li nieħu gost nagħmel. Sewwa. Mela jekk inti tieħu gost tgħum u jiena le, jien min jien biex ngħidlek Marbek, mhux tgħum għandek bżonn taqbeż il-ħabel, tgħidli naqbeż il-ħabel naqal wiċċi kull darba. Allura dofer tiegħi wara ngħidlek Marbek, għamel xi ħaġa li inti tieħu gost tagħmel. U li jekk tistaqsi lek innifsek tajt jiena di kapaċi inżomma tliet darbit fil-ġimgħa għattul ta' żmien? Għax inut li ġi nofsi għan-nar u diġà ntesa kollox. Għal xejn. All right, ġifieri. Matthews, ftit punti importanti biex inżommu f'moħħna sal dawk illi tellgħu ftit kilos. U rridu innaqsuhom. Kulħadd għandu r-raġuni tiegħu u minn hekk jiena ma jimpurtax u minn hekk le jiena nixtieq li nnaqashom illa li huma ftit u ma rridx li inżid u jiqpaw għaddejjin daw il-kilos għax imbagħad ikunu iktar diffiċli. Issa jien kif ser nagħmel illa li probabbilment li kliet jiqpaw għaddejjin. Forsi dan huwa weekend ukoll li sa jala il-festi allura nieqpaw għaddejjin ukoll. Imma hekk ftit punti li jiena rrid inżid f'dawn it-tliet kolonni li tajt ngħidti li rrid naħdem fuqhom. Prosit, mela, importanti li tkompli tiekol u li tibqa' tiekol. U l-aħbar it-tajba qedaw. Jekk int ħadd tagħmel l-exercise għandek bżonn aktar ikel. Ara kemm tajba, mela jekk xejn, raġuni oħra għalfejn huwa tajjeb immens li tagħmel l-exercise huwa li inti tista' tiekol aktar. Mhux biex tgħid isma' kil dawk li 4 donuts u ħanoqgħod naħraqhom, le, għax sempliċiment ukoll ġismek għandu bżonn aktar fuel biex ikollu s-saħħa jagħmel it-training. Dik dika waħda. Apparti minn hekk. Inti tajjeb li tibqa' toħroġ tiekol tissoċjalizza għax jekk taqta' dak l-element, inti ħadd tassoċja kif tkellimna darba l-oħra. Illi biex nonqos irid naqta' l-ħbieb, irid naqta' l-familja, irid naqta' l-ħruġ. U wara ftit jiem, wara ftit ġrawa tixba. Mela jiena ħa noħroġ xorta. U jekk sħabi ordnaw għal-mod tal-kelma American Platter, kollu żjuti qattar, jien ordnajt pereżempju xi biċċa laħam. B'naqra ħaxix, b'naqra patata. Kilt xorta, ħriġ xorta. Ħadd gost xorta, però waqt li forsi sħabi marru d-dara jma xi ħruq ta' stonku, jiena mort id-dar u qed kemm jien sodisfatta, kemm qed inħossni tajjeb u naf. Illi dak li kelli kilt għeni biex bi żmien innaqqas iż-żaq mhux insida. Mela kemm tħossok aħjar wara, ġieli ma jkollokx update forsi tagħmel il-programm Marbek u mbagħad wara l-programm tajt imnalla mort għax qed inħossni tajba. Din hija l-istess ħaġa. Iġifieri l-għażliet tagħna, jekk jiena nasal id-dar ma nafx wara ġurnata xogħol u semmejniha. U l-għażla tiegħi marret fuq ħa nerġgħu nsemmu l-panettoni fuq il-Christmas cake, minn flok nagħmel hekk nista' mmura l-whole meal sandwich li jkun naqri iktar healthy. Ħafna iktar jiġifieri ftita u affarijiet illi huma perikolużi u li jħaxnuna daqs iz-zokkor. Iz-zokkor mhux li nżidu mal-kafe biss, iz-zokkor tal-ikel. Alright, il-ħlewiet. Allura, inti għażil dejjem aħjar. Issa l-partija ħajkun dan qabel ma tasal id-dar. Mela jew pereżempju għaddejt tixtri minn x'imkien jew tant l-aħjar preparajtu minn filgħodu jew minn lejliet ħalli inti meta wasalt hemm li kell jistennik għal bżonn issaħnu ftit u kiltu. Mhux qed jitħalli dak il-pannettone sa ma nsajjar baqa' li sija u ħanieħu biċċa u ħanieħu oħra u nibqgħu sejjerin. Preparation hija kruċjali.
U biex nalaq ħanżit saying illi xtaqt illi nsemmi għallum. Għaw min jgħidlek, eix bħalli kieku memx għada. Tajjeb, live like there is no tomorrow. Jiena ħanti għaspindik. Live like you are going to live forever. Mela jekk jiena naf li ħanejx għal dejjem. X'irrid nagħmel illum? Jiena ovvjament ħa noħsib tiegħek tinnifsi iktar. Għax da ġisem għandu infinita ingawdih. Jekk ngħixu hekk, nista' nassigurak illi ċ-ċans kbir huwa li anka meta naslu biex ħalu id-dinja inkunu għadna fistat tajjeb. Roset, ftit punti verament tajbin illi għajnuna li jekk forsi konna naqra mdejqin dal-għodu għadna mamma mija kemm kienna, mhux mdejqin ta', ma forsi dak li jkun għalhekk ma jiena nixtieq illi dawn il-ftit kilos illi żidt innaqqashom. Imma tajtna naqra punti u naqra x'nu modu wkoll. Matteus, grazzi. Thank you lilek. Niltaqgħu min aktar boħra awguri u sena tajba u issa mill-peace, mill-ikel żejjed illi kienna ser nitkellmu dwar id-djar tagħna. Se nitkellmu ħanaraw ftit kif nistgħu inżejn.